Kien il-bieraħ għal ħabta tas-7 ta' filgħodu meta l-pulizija ġiet informata b'inċident ta' traffiku fl-Imġar fejn tifla ta' 11-il sena ttajret minn karozza. Malli waslu fuq il-post, il-vittma nstabet fuq saqaf ta' karozza oħra u dlon kien tat l-ewwel għajnuna minn membri tal-korp. Ħassejt il-qalb tal-vittma li rġeb titħabbat dak il-ħin. Dak il-ħin ġetni emozzjoni ġo fija, għax ovvjament kif spjegajna illi ikollna ħafna training f'dawn l-affarijiet, qed tifhimni, imma x'in tiġi għar-realtà qed tifhimni u qed tħoss issa darba mhux qed inħossu pupu, qed tifhimni bħalma nagħmlu waqt it-training, qed inħossu issa il-vera qalb qed taħdem. U hemmhekk dak il-ħin kien l-ikbar sodisfazzjoni tiegħi. Għas-Surġent Mizzi dan l-episodju jixed l-importanza ta' dan it-taħriġ kif ukoll il-ħtieġa li l-għajnuna tingħata minn nies li jkunu imħarġa. L-ikbar sodisfazzjoni li kellim il-biċċa xogħol tal-bieraħ jiena li xindort fuq il-ġenituri f'għajnejhom rajtama ma dorċ u għattilhom aħbar ħażina. L-aħbar ħażina kienet diġà hemmhekk, imma kemm hu għar kull bniedem tispiċċalu t-tama, ma speċjalment fuq l-ulied. U l-bieraħ dik li għamilna aħna tajna tama lill-vittma u lill-ġenituri. Is-Surġent Mizzi temm jgħid li fi kwalunkwe każ ta' emerġenza wieħed dejjem għandu jċempel in-numru tal-emerġenza 112 fejn jistgħu jissejħu l-għajnuniet kollha.